Il-Prim Ministru Robert Abela qed jgħid li wara l-pandemija inħolqu 4,000 impjieg ġdid. L-istatistika uffiċjali tgħid illi l-4,000 huma l-persuni li bħalissa qed jirreġistraw għax-xogħol. Hija din l-istampa kontrastanti li toħroġ meta wieħed jara ċifru uffiċjali maħruġa it-tnejn mill-NSO u dak li qal Robert Abela l-ħadd filgħodu fir-Rialto. Iċ-ċifri għal Ġunju juru illi fuq sena n-nies jirreġistraw għax-xogħol żdiedu b'2654 persuna għal total ta' 4,270 ruħ jirreġistraw. Din l-istampa hija ħafna differenti minn dak li qal Robert Abela l-ġurnata ta' qabel. Jonqsu in-nies jirreġistraw u jinħoloq 4,000 impjieg ġdid. 4,000 impjieg ġdid. Il-verità hi illi fuq xahar meta wieħed iħares lejn Ġunju in-nies jirreġistraw kienu fl-istess silma ta' Mejju 2020. It-tnaqqis ta' 139 persuna kien wieħed marġinali u żgur differenti ferm minn dak li qal il-Prim Ministru. Id-dejta uffiċjali tal-NSO turi li żdiedu kemm dawk illi ilhom fuq ir-reġistru għal anqas minn sentejn u anke dawk li ilhom aktar jirreġistraw għax-xogħol. Sallum ħafna negozji u sidien ta' ħwienet żgħar għadhom qed isibuha diffiċli jsibu saqajhom f'dan il-perjodu ta' sfidi kbar minkejja li l-Prim Ministru għadu qed idoqq id-diska tan-normalità. Min-naħa l-oħra l-għajnuna qawwija mill-Unjoni Ewropea żguri li se tkun ta' sostenn għall-ekonomija lokali, miljuni li għandhom jgħinu lill-intrapriżi kbar u żgħar kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex.